Il-leġendi jistgħu jservu bħala għajn ta' ispirazzjoni għal kittieba tal-lum u f'xi każijiet bħala għajn ta' ispirazzjoni għall-arti ċinematografika. Hekk ġara fil-każ tal-leġenda tal-L-Għoġol tad-Deheb li mhux tal-li ġiet mitbuha fi ktieb, imma wkoll f'film u f'app għall-mobile. L-Għoġol tad-Deheb hija sensiela ta' 3 kotba tal-avventura u tal-misteru li hija bbażata fuq leġendi popolari Maltin. U l-ewwel wieħed il-misteru tal-Għoġol tad-Deheb tibda l-istorja fis-snin 40 ftit wara t-tieni gwerra dinjija u nsiru nafu dwar grupp ta' tfal li mal-liema tagħhom marru ħarġa tal-iskola f'labirint taħt l-art u sparixxew. Mbagħad fil-preżent niltaqgħu ma' żewġ kuġini li wara li jisimgħu dwar il-leġenda tal-L-Għoġol tad-Deheb u wara li jsibu mappa tat-teżor jibdew ifittxu l-Għoġol tad-Deheb u jispiċċaw fl-istess labirint fejn ikunu sparixxew it-tfal. Mbagħad ovvjament l-avventuri jkomplu u jsiru ħafna iktar perikolużi. Il-leġendi nħoss li huma parti importanti mill-kultura mill-folklor ta' Malta u xi ħaġa tal-iskantamenti indu ngħid li meta immur fi skejjel u nitkellem ma' qarrejja ċertu leġendi popolari ħafna bħal Witt Speranza jew inkella tal-L-Għoġol tad-Deheb ma kinux semgħu biha u dik nara ħasra kbira għaliex hija parti importanti ħafna minn dak li għamilna Maltin, mhux hekk? U għalhekk ħassejt li għandna nżewqu l-kultura, il-qari, il-kitba, l-avventura, il-misteru u t-teknoloġija f'dawn il-kotba. B'kollox hemm leġendi differenti, pereżempju tkellimna wkoll dwar il-leġenda ta' Witt Speranza, waħda mill-leġendi l-aktar popolari Maltin. Aktar kmieni semmejt dik l-istorja ta' tfal li sparixxew f'labirint taħt l-art. Kont qed nirreferi għall-ipoġew dik hija storja u min jgħid li ġrat u min jgħid li mhux vera ġrat. U dawn kollha daħlu parti mill-istorja kbira tagħna. Din is-sensiela ħdimnija kif ħadmitha l-kittieba Ingliża J.K. Rowling ta' Harry Potter li rajna lil Harry u sħabu jikbru u hekk kibru l-avventuri u l-perikli tagħhom. U hekk ukoll ġralna fl-L-Għoġol tad-Deheb kif nafu tfal malajr jikbru u għalhekk xtaqna li l-avventuri jikbru magħhom u d-diffikultajiet ukoll jikbru magħhom u ninsabu kuntenti li r-riżultat kien sodisfaċenti. Kif forsi tafu hemm app abbinata ma' dawn il-kotba u din tiġi downloadjata b'xejn minn fuq l-internet, fuq tablet jew fuq mobile u x'ħin tipponta t-tablet jew il-mobile lejn kull stampa tara tieħu l-ħajja u din hija teknoloġija avvanzata ħafna, realtà maħluqa li aħna tista' tgħid li aħna fost l-ewwel erba' li qed nagħmlu dan l-affarijiet fl-Ewropa hija xi ħaġa innovattiva ħafna. It-teknoloġija llum saret parti mill-ħajja, xejn niġġieldu magħha x'qiegħda hemm importanti ħafna. Għalhekk ħassejna li għandna nżewqu t-teknoloġija mal-qari u mal-Malti. Il-Malti hija lingwa sabiħa li jekk ma noqgħodux attenti nistgħu nitilfuha llum il-ġurnata nafu kemm hawn anke barranin qed jgħixu f'pajjiżna u għalhekk inħoss li għandna naraw kif nagħmlu biex il-qari nagħmluh aktar interessanti li t-tfal anke forsi dawk li s-soltu mhux dejjem joqogħdu jaqraw hekk għandhom inċentivi iktar biex jaqraw għaliex minn barra li jkunu jistgħu jużaw l-immaġinazzjoni tagħhom biex jaqraw u jifhmu l-istorja, fl-aħħar anke jistgħu jaraw siltiet minnu. Dik naħseb hija xi ħaġa interessanti u mod modern kif it-tfal il-qarrejja jieħdu pjaċir. Ir-rispons li kellna s'issa kien pożittiv ħafna, jiġifieri ħafna mamajiet, ġenituri, edukaturi rringrazzjawna u aħna fil-futur ukoll biħsibna inkomplu noħorġu aktar proġetti. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.